Publikazzjoni ġdida mill pinna tal-autur Anton Samut titratta l-aktar mistoqsijiet fundamentali reliġjużi ġudeo kristjani li ħafna drabi jiddeterminaw il-ħajja tal-bniedem fil-punent. Tony Demek tkellem mal-autur. Kif oriġina l-ewwel dwar Alla? Min kien jaħwe u minkin kien Min kien Ġesu Kristu xi jgħidu l-Vanġeli l-oħra li ma jagħmlux parti mit-testment il-ġdid, min kien San Pawl u li ma kienet l-ewwel Knisja qabel dik Kattolika Rumana, kif oriġina l-Pontifikal Papali. Dawnu maħut mil mill-mistoqsijiet li dan il-ktieb li ħareġ mill-pinna ta' Anton Samut wara ħafna riċerka, studju u riflessjoni jipprova rispondi Innaħa l-ohra tal-istoria ġudeja u kristjana iċtar 6.000 sena ta' storja religjuza. Dan il ktieb jitratta alternativa uħra ta' kif seta' zviluppat l-istoria religjuza u spirituali tal-bnidem tal-punent. il ktieb imur l-ura sa' 4.000 sena qabel Kristu u janalizza l-istoria tal-ġudaizmu, il-persuna ta' ġesu Kristu u l-impat liħalla bi zviluppa l kristjanizmu sa' ġurnata tal-luma. Allura tajt perspettiva jena per ta' kbar u anka tija ta' minkin, jow min kien jew min sa ta' kien Ġesu Kristu minn perspettivi li mu necessarjament neċessarjament torru ortodossi. Allura f'dak l-ambjent bniedem jista' jisaqsi allura jekk kien hemm alternativa oħra ta' x'seta għal Kristu, kif se tiżvolġi allura il-reġjon? Allura dikha il-mistoqsija mbagħad irid iwiġiba kull qarej fil-proċess spiritualiti jow. Għal-kem s-sarit ħafna riċerka, l-autorijajt li jinsieċ x-sibijietu, għaxħaw n-mux għet jitkellem dwar biografiji jew fatti storiċi, għallura jem loka għall interpretazzjoni Tawet jgħaradak li ħajsif fatti storiċi jow nka l ma storiċi mħalti. Vigwart il-mixi evolutiva ta' religjon, ma tanx nistaw nitkelmu fuq fatti storiċi, imma interpretazzjonijiet. Infatti, għu minħabba fek li, per eżempju, religjon kristjana, imħafna denominazzjonijiet fija, imħafna ġifiri religjonijiet li sejħu li l-om infusom kristjani. Fadar rinne mill il-leri li dan il ktipu u għatajjeb għalmi ma jikkuntentax b'dak l-irċiva fil-dutrina, izda li jishtaru kol kifu għasal Il-professur Peter Saracin Onglot li l-istudju twilu ber-raqqa li għamil samut kem tal-kodbam għazza kifu kol dwar l-istoria tal-knisja jajn li l-arrej li ħares lejn dawn min angolu differenti min dak li soltum dorri